L-assinetti tal-kumpanija tal-espert Irlandiż fl-inkjesta tal-istarijiet Sems Islington kibru b'80 darba minn 12,000 euro għal 960,000 euro wara li l-istess Islington inħatar espert tal-qorti mill-Maġistrat Gabriel Lavella. Qabel beda jinħatar bħala espert l-assinetti tal-kumpanija ta' Islington Defraud Company Limited kienet ta' 12,000 euro fis-sena. Islington ma kienx qiegħed jagħmel leħ kbir għaliex wara li jinqataw l-ispejjeż l-assinetti tal-kumpaniji baqgħu staġnati fl-istess livell għal madwar 7 snin. Dan kollu iżda nbidel meta l-espert Irlandiż inħatar espert tal-qorti f'Malta. Fil-fatt minn hawn il-qudiem il-qiegħ tal-kumpanija sploda meta Islington spiċċa mill-ingaġġ tiegħu bħala espert tal-qorti fl-inkjesta tal-isptarijiet l-assinetti tal-kumpanija kienu jammontaw għal 960,000 euro. U dan wara l-kumpanija ħalset lil Islington u lil uffiċjali oħra u għamlu ħlasijiet oħra. Riżultat tal-ħatra minnaħa tal-Maġistrat Vella, il-kumpanija żgħira ħafna ta' Islington li kienet qed titħabbat biex tikber spiċċat kibret b'80 darba fi ftit snin. Minkejja dan kollu waqt li kienet jagħmel ix-xogħol ta' espert fl-inkjesta, ipprova jikseb kuntratt ta' konsulenza ta' €1,000,000 oħra mal-Korp tal-Pulizija. Dan kien każ ċar ta' konflitt ta' interess qawwi u kien għamel l-istess fil-Gwana fl-Amerika t'isfel meta ħatar mill-Gvern Ingliż bħala espert mal-Pulizija ta' dan il-pajjiż. Iżda fl-istess ħin waqqaf kumpanija privata biex tagħmel l-istess xogħol hekk kif sar magħruf dan il-fatt Islington tkeċċa mill-Gvern Ingliż. Meta xedt fil-qorti dwar l-inkjesta tal-isptarijiet, Islington kien imwissi għal aktar minn darba l-ewwel Maġistrat Rachel Montebello u wara mill-Maġistrat Leonard Caruana li huwa kien qiegħed jixhed taħt ġurament u għalhekk irid jgħid il-verità kollha għaliex jekk le kien hemm konsegwenzi serji fosthom priġunerija.